Malta hija l-iżgħar pajjiż fl-Unjoni Ewropea, iżda l-Maltin proporzjonalment jgħixu fl-akbar djar fost l-Ewropej. Riċerka tal-KPMG juriet li bħala medja, il-Maltin jgħixu fi djar bi ftit aktar minn 2 tikmamar għal kull persuna, imqabbla mal-medja Ewropea ta' ftit aktar minn kamra u nofs għal kull persuna. Malta għandha wkoll waħda mill-ogħla rati ta' djar bi kmamar li mhumiex okkupati. 69.2% jirrappurtaw li jgħixu fid-djar li huma ferm akbar mill-għad ta' persuni li jgħixu fihom, iżjed mid-doppju tal-medja fl-Unjoni Ewropea. Riċerkatur mal-KPMG David Patch qal li din ix-xejra tirrifletti t-tendenza li individwu koppji jibqgħu jgħixu fid-djarhom, anke wara li jitilqu tfal. Dan madankollu jseħħ aktar tard mill-medja Ewropea. Bħala medja żgħażagħ kollhom 28 sena meta jitilqu mill-proprjetajiet tal-ġenituri tagħhom f'Malta, imqabbla mal-medja ta' 26 sena fost l-Ewropej. Malta flimkien mal-Lussemburgu għandha l-ogħla daqs ta' proprjetà lokalment, ġifieri din titkejl billi tħares lejn in-numru ta' kmamar kull persuna. Malta hija 2.2 kmamar u l-medja hija ta' 1.6 kmamar fl-Unjoni Ewropea. Ir-riċerka wrid ukoll huma biss 2.4% tal-popolazzjoni Maltija li qegħdin jgħixu fid-djar iffullati. Rata ferm iżjed baxxa mill-medja ta' kważi 17% tal-Ewropej li jgħixu fid-djar iffullati. F'Malta wkoll ħafna huma sidin ta' djarhom hawn madwar 82.6%, ftit aktar minn 8 minn kull 10 fil-Gżejjer Maltin li għandhom id-dar tagħhom. Il-medja fl-Unjoni Ewropea tqarreb id-69%. Ir-riċerka indikat ukoll il-Maltin proporzjonalment jonfqu inqas mit-tħul disponibbli tagħhom fuq spejjeż li huma assoċjati mal-proprjetajiet. Cost over burden rate ġi dan juri il-popolazzjoni, rata tal-popolazzjoni kemm minna tonfoq iżjed minn 40% ta' dħul tagħha. U f'Malti hija baxxi dak ta' 6% komparata mal-Unjoni Ewropea li hija 9%. U minkejja l-affordabilità għadha sfida għal dawk li għandhom dħul baxx, għal ukoll li żidiet fi dħul medju għamlu tajjeb għaż żidiet fil-prezzijiet tal-appartamenti. Kull ma jmur id-daqs tal-proprjetà tiċkien. So ġifieri m'hemmx għalfejn tkun espert din tidher ċara fil-modi. Proprjetajiet kienu ikbar u llum huma iċken. Però meta tikkonsidra anke il-popolazzjoni kemm kibret l-aħħar snin, l-ispazji limitati li għandna Malta u koll issues ta' affordabilità f'ċertu faxex ta' nies, naħseb ta' min li wasal punt fejn irrivedu l-pjanijiet lokali biex inkunu nistgħu niżviluppaw postijiet aktar kompatti, però postijiet ta' livelli ogħla u ta' aktar kwalità. Għal il-prezzijiet tal-proprjetà f'Malta bħala medja żdiedu bi 53.4% bejn l-2015 u l-2023. Ola mill-medja ta' 48.1% fl-Unjoni Ewropea.